Dan hu l-Partit Nazzjonalista ftit ta' xhurilu dwar il-GoZo Channel u kontra il-privatizzazzjoni tagħha. Illum il-ġurnata l-Partit Nazzjonalista għandha informazzjoni illi din il-kumpanija se tiġi privatizzata. Dan il-Partit Nazzjonalista llum favur il-privatizzazzjoni tal-GoZo Channel. Il-Partit Nazzjonalista tikompli juri li quddiem nies differenti jitkellem b'modi differenti skont kif ikun jaqbillu. Fuq naħa jgħid mod u fuq naħa oħra jgħid litteralment il-kontra. L-aħħar li għamel dan kien Peter Agius fil-ħarġa tat-Times ta' Tnejn fejn f'artiklu kiteb favur il-privatizzazzjoni tal-kumpanija GoZo Channel. Fil-fatt f'dan l-artiklu li kiteb u qal li l-GoZo Channel għandha bżonn tmexxija ġdida, waħda fejn ma tkunx ikkontrollata mill-gvern. Fi kliem ieħor din tingħata lil privat. Iżda daqsana u nofsilu, id-deputati nazzjonalisti Alex Borg u Ivan Castillo organizzaw konferenza tal-aħbarijiet speċifikament dwar dawk li sejħu rapporti li l-gvern se jipprivatizza l-GoZo Channel. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet lejlit protesta li kien organizza Bernard Grech twaslu kummenti kontra l-privatizzazzjoni tal-GoZo Channel. U għalhekk illum għamilna din il-press conference flimkien mal-kollega Ivan Castillo sabiex nagħmlu ċertu mistoqsijiet abbażat fuq informazzjoni li għandna illi hemm possibilità illi l-GoZo Channel flimkien mal-portijiet li qed jintużaw tiġi privatizzata.